Il-Prim Ministru Joseph Muscat ma jridx jgħid se jkun qed jagħmel biex jindirizza l-problema kbira ta' faqar li f'pajjiżna kibret, madankollu mistenni jindirizza din il-problema fil-budget ta' nhar it-tnejn. L-istatistika uffiċjali maħruġa mill-NSO turi li f'pajjiżna hawn 100,000 persuna li qed jgħixu f'riskju ta' faqar, ċifra akbar minn qatt qabel. Iżda għall-Prim Ministru Joseph Muscat issa the sun is shining. Meta tagħmel ix-xemx when the sun shines you fix the roof. Mistoqsix se jkun qed jagħmel għal 100,000 persuna f'riskju ta' faqar, Muscat qalilna biex nistennew. Inti l-ewwel kont qed titkellem dwar kif the sun is shining u hekk, però taħseb illi the sun is shining għal issa żdiedet skont statistika li ħarġet anke mill-NSO għandna madwar 100,000 persuna f'pajjiżna li qed jgħixu f'riskju ta' faqar, x'ħadd tagħmel għal dawn in-nies fil-budget? Tkun taf nhar it-tnejn x'ħankun qegħdin nagħmlu. Waqt konferenza tal-aħbarijiet, Muscat ammetta l-faqar u realtà. Il-faqar hija realtà hawn nies foqra u jien nitkellem man nies foqra. Jien mhux qed ngħidlek il-faqar ma jeżistix, anzi qed ngħidlek il-faqar jeżisti. Fl-aħħar jiem sar magħruf li l-uffiċċju ta' Muscat ta' 15 il-konsulenza fosthom lil l-eks ġurnalista tas Super One Ramona Tart li qed tirċievi salarju ta' aktar minn 2,600 euro fix-xahar. Lill-kumpanija tal-eks President tal-Labor Stefan Zrinzo Azzoppardi, konsulenza ta' 590 euro fix-xahar. L-eks preżentatur ta' programmi politiċi fuq is-Super One Robert Musumeci, Franco De Bono b'salarju ta' kważi 1,500 euro f'konsulenza biss. Cyrus Engerer li jingħata aktar minn 4,500 euro għal xogħol bejn Settembru u Ottubru tas-sena l-oħra. Il-konsulent Leslie Skipper, ex-ġurnalist tal-BBC u li jitħallas aktar minn 3,600 euro fix-xahar bħala konsulent tal-komunikazzjoni. Jien ngħid illi anke kif tlilna persuna waħda fqira fil-pajjiż u hawn realtà u jien nitkellem man-nies foqra, jien mhux qed ngħidlek il-faqar ma jeżistix, anzi qed ngħidlek il-faqar jeżisti. Mhux magħruf x'se jkun qed iħabbar il-Gvern nhar it-tnejn biex jgħin lill-eluf ta' persuni li qed jgħixu fil-faqar u eluf oħra f'riskju ta' faqar.